Id-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura nieda inizjattiva li ser tara l-parit tas-sajjieda li jkun intilef jiġi rkuprat minn qiegħ il-baħar. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura Bjorn Kallus spjega kif is-sajjieda ser ikunu jistgħu jinnotifikaw lid-Dipartiment permezz ta' free phone apposta. Is-sajjieda ħajkunu jistgħu min jintiliflu xi rikabtu jirrapporta fuq free phone li ħajkun magħmul apposta lid-Dipartiment fejn jingħataw il-coordinates is-sajjied ovvjament ikun jafhom ta' fejn intilef rikabtu aħna min-naħa tagħna bad nieħdu l-passi anke mal-kuntrattur li għandna sabiex jiġi rkuprat dak li rkabtu. Meta jiġi rkuprat il-parit jingħata lid-Dipartiment, imbagħad jerġa' jingħata lis-sajjied jew inkella jekk ma jkunx fi stat li jerġa' jintuża jiġi riċiklat f'impjant tar-riċiklar. F'konferenza stampa indirizzata mill-Ministru għas-Sajd Anton Refalo intqal kif is-sajjieda normalment jitilfu dan it-tamir waqt li jkunu qegħdin jistgħu fl-ibħra Maltin minħabba li nqabdilhom mal-blat jew strutturi magħmulin mill-umani. It-tamir jista' jintilef ukoll minħabba kundizzjonijiet ħażina tat-temp. It-tamir tas-sajd mitluf isir nassa għal ħut u kreaturi tal-baħar, apparti il-fatt li jagħmlu ħsara sostanzjali wkoll il-post li jgħixu fih. Il-Ministru Refalo stqarr kif din l-inizjattiva ser tkun qed tipproteġi mhux biss lis-sajjieda u l-għodda tagħhom iżda wkoll il-biodiversità tal-ibħra tagħna. Din l-inizjattiva tal-lum hija verament tal-qalbi għaliex qegħdin aħna nagħtu protezzjoni aktar lill-ekosistemi tagħna u wkoll qegħdin nħarsu l-ibħra ta' madwarna.